Raġel 34 sena li kien impjegat mal-Ministeru tal-Affarijiet Barranin inżamm arrestat e kif qed tkompli investigazzjoni fuq akkużi li għamel ilieħ għad-dannu tal-gvern. Aziz Ahmad twieled f'pajjiżna iżda qatta parti kbira minn ħajtu jgħix fil-Pakistan għand familtu. Illum il-ġurnata mniżżel li jgħix ta' sliema għalkemm ilu 3 snin ma jgħix hawn u jinsab akkużat ukoll li għamel użu minn ismijiet folots jew ta' kwalifiki folots biex iqanqal tama jew biża' dwar xi ġrajja fittizja. Quddiem il-Maġistrat Doreen Clark kemm hu kif ukoll id-difiża ftit li xejn deru kredibbli hekk kif ġie nnotat li l-aħħar li kien Malta kien fl-2015 u l-prosekuzzjoni ddikjarat li ma tistax tifhem kif l-avukat tiegħu qal li iltaqa' miegħu 3 darbiet. L-akkużat jiġħad l-akkużi kollha fil-konfront tiegħu iżda t-talba tiegħu għal-libertà proviżorja ma ntlaqetx. Dan anke għaliex l-awtoritajiet qed jistennew dokumenti minn barra li jikkonfermaw l-identità tiegħu e kif hemm dubju anke dwar min qed jgħid li hu. Ma ġiex hemm lanqas meta l-avukat tiegħu iddikjara li familtu lesta tiffirma garanzija personali għalih e kif il-prosekuzzjoni nnutat li l-indirizz li hu ta' kuċinuh u m'għandux sostenibilità finanzjarja.